dan il-pajjiż igawdi mis-saltna ta' dritt. Fl-aħħar snin saru riformi kbar u b'saħħithom biex dan seta' jseħħ. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġu ta' Kastilja fejn fiha indirizza lil ġurnalisti dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Hawnhekk Dr. Abela semma mill-ġdid it-timeline ta' din l-inkjesta mill-Maġistrat Gabriella Vella li kellha tingħalaq f'60 jum iżda ngħalqet 5 snin wara. Saħaq kif inċidentalment ngħalqet mal-ftuħ tan-nomini għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali ma naqqasx li hawnhekk anke jagħmel referenza għal leaks li saru tul dan il-proċess b'membri mill-Aqda Repubblika kienu jafu x'se jsir minn qabel. Segwit ukoll sensiela ta' leakages li kien hemm minn din l-inkjesta, segwit ukoll kif inhu pubblikament magħruf min mingħajr ebda mistħija kien iħabbar minn qabel meta se jsiru ċerta searches. Segwit ukoll episodji ta' persuni li kienu preżenti waqt illi kienu jsiru searches. Persuni li ma kellhom ebda mod ikunu preżenti jew ikunu informati li se jsiru searches. Iżda kienu preżenti barra residenzi meta saru dawn is-searches. Intant il-Prim Ministru tenna wkoll il-proċess ġudizzjarju li għadu jrid jinbeda fil-konfront ta' numru ta' persuni jrid ikollu għan wieħed dak tar-retta Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Il-proċess illi issa għad irid jinbeda kontra numru ta' persuni irid ikollu għan wieħed u għan wieħed biss. Ir-retta Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Jiġifieri li l-ġustizzja titwettaq mingħajr ebda mottiv warajha. Iżda biss illi jsir il-ħaq u jsir is-sewwa. Il-Prim Ministru sostna dan fil-waqt li tenna kif bħalissa ma nistgħux nitkellmu dwar xi ħadd jew xi wħud li huma ħatja, iżda bħalissa hemm żgur preżunzjoni ta' innoċenza. Il-Prim Ministru anke staqsa dwar għaliex tressqu xi nies li ddeskrivihom bħala servjenti lejali tal-Istat li fil-proċess tal-inkjesta maġisterjali qatt ma ssejħu mill-Maġistrat Vella biex jgħidu l-verżjoni tagħhom. Jekk hux minnu illi llum tressqu persuni illi huma servjenti lejali tal-Istat jew kienu servjenti lejali tal-Istat li l-maġistrat inkwirenti ordnat illi jitressqu quddiem il-qrati tagħna bla ma mqar qatt semgħathom. Bla ma mqar qatt qaltilhom li kienu qed jiġu investigati. Jekk dan huwa minnu ninsab dispjaċut ferm. Dispjaċut mhux għalija nnifsi, dispjaċut għaliex jekk hu minnu dan li l-kors tal-ġustizzja, li proċess ta' ġustizzja tħalla jaqa' f'dan il-livell. Hawnhekk il-Prim Ministru għal darb'oħra appella biex jiġi ppubblikat minnu fih il-proċess verbal tal-inkjesta maġisterjali. Temm anke billi appella biex kulħadd jibqa' kalm filwaqt li l-Gvern jibqa' jaħdem fuq il-ħtiġijiet tal-pajjiż. Akkumpanja lill-Prim Ministru Robert Abela waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard.